L-għodwa tajba u merħba bikom għal din it-trasmissjoni li fija intom il-ġenituri ħatamlu l-għażla għal kindergarten għadħul fl-ewwel sena kindergarten ġewwa l-iskejjel li għandna l-Knisja ġewwa Għawdex. Nirringrazzjakom tal-li naqgħodtu magħna llum it-tnejn 29 ta' Marzu u l-ħin huwa kważi l-10:20. Iddispjaċina li konna ftit tard imma issa qegħdin on track u nibdew tajjeb. Kif grazzi wkoll tal-li ltqajna l-kol flimkien nhar il-ġimgħa u kellna dik il-laqgħa ta' preparazzjoni u issa kif għadnilkom dikinhar sa nimxu b'dan il-programm. L-ewwel nagħmlu talba ċkejkna nagħmel introduzzjoni u mbagħad nibdew inċemplulkom, anzi prattikament jibdew iċemplulkom naħseb minn issa biex immexxu biex intom tindikaw l-għażla tagħkom. Tajjeb, nimxu wieħed u waħda wara l-oħra sakemm kulħadd ikun għamel l-għażla tiegħu. Ma' ġenbi għandi n-nutal Robert Aquilina u mbagħad fuq in-naħa l-oħra għandna wkoll in-nies mill-uffiċċju tagħna li qed jgħinuna fir-reġistrazzjoni tal-għażliet li intom se tagħmlu. Nibdew billi nitolbu ftit flimkien, fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Qegħdin fil-ġimgħa mqazza, il-bieraħ iċċelebrajna d-dħul ta' Ġesu ġewwa ħadd il-Palm u din il-ġimgħa qegħdin niftakru ftit il-passi li huwa għamel matul din il-ġimgħa. Nhar il-ħamis niftakru fl-aħħar ikla li huwa għamel mal-Apostli, il-ġimgħa niftakru fil-mewt tiegħu fuq is-salib, is-sibt bil-lejl niftakru fil-qawmien tiegħu. Avvenimenti li huma kollha għas-salvazzjoni tagħna. Nitolbu l-Sidna Ġesu Kristu biex jibqa' jgħinna fil-ħajja tagħna, nirringrazzjaw ta' din l-imħabba kbira li wera magħna l-bnedmin u nitolbuh ukoll sabiex jgħinna fil-ħajja tagħna bħala dixxipli tiegħu. Huwa matul din il-ġimgħa talab ħafna lill-Missier biex ikun miegħu. U aħna wkoll nitolbu lill-Missier Alla biex ikun magħna l-koll. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Ġesu msalla palina fuq is-salib u talina l-kol biex tatina l-ħajja ta' dejjem, l-Spiritu Santu. Amen. Kif diġà għadnilkom aħna il-proċess f'ċertu sens huwa ħafna sempliċi, il-polza ġiġa saret, aħna sa nimxu ma' riżultat ta' dik il-polza li għamilna il-ġimgħa l-oħra. Tajjeb, il-lista r-riżultat hija tippubblikat ukoll fuq il-website u għandna żewġ kopji tar-riżultat, waħda fejn tistgħu ssibu lilkom infuskom bil-kunjom u l-oħra skont ir-riżultat tal-polza sewwa. Ġifieri min irid isegwi wkoll min imissu wieħed wara l-ieħor hemm il-lista skont ir-riżultat kif ħanimxu 1, mbagħad it-2, mbagħad it-3, mbagħad il-4 u nimxu wieħed wara l-ieħor. Jiena nixtieq niġbed l-attenzjoni għal żewġ dettalji li qegħdin ukoll fir-regolamenti li huma dawn li meta konna twins li japplikaw li huma aħwa sewwa japplikaw ukoll il-kriterju tal-aħwa. Fil-fatt fir-regolament 6.5 jgħidilna meta jitla wieħed jew waħda mit-tewmin awtomatikament jidħol it-tewmi li ieħor jew l-oħra fl-istess skola sakemm hemm postijiet vaganti. Dan jiġifieri aħna din is-sena għal-dħul fil-Kinder 1 kenna żewġ twins, żewġ tewmin, u għalhekk it-tieni tewmija fl-ewwel hija tifla l-ewwel każ tidħol ma' oħta li ġiet qabilha. Tajjeb, dan huwa indikat anke fil-lista li ppubblikajna fil-kolonni fil-ġnub li huma l-aħwa li huma twins sewwa. Għandna waħda fil-number 5 u għandna tnejn oħra li wkoll huma bniet fin-numru 13. Dan huwa dettall li xtaqt li tkunu tafu bih biex dak li jkun ma jinħassax u jkun jaf x'inhu ġej u għaliex tajjeb, għaliex dat napplikaw il-kriterju tal-aħwa u l-aħwa tagħmel ħafna sens li imorru fl-istess skola.
U bat għanna regolament ieħor dwar il-waiting list. Kif tafu l-maġġoranza minnkom ħajamlu għażla ta' skola u naħseb jien ħatkun l-għażla li toġobkom l-għażla preferuta ta'kom. Jiena nawguralkom minn qalbi li it-tfal ta'kom ikunu kuntenti fl-iskejjel li jintom se tagħżlu għalihom. Jista' jkun li xi ħut minnkom jagħżlu li ma jinkitbu fl-ebda skola. Mela, min ma jinkiteb fl-ebda skola għandu jiġi awtomatikament jibqa' fuq il-waiting list. Sewa, il-waiting list kull ma hija din il-lista li għandna preżenti ta' riżultat tal-polza, però b'dawk il-tfal li ma jkunux għażlu skola. Min jażel skola ma jistax joqgħod fuq il-waiting list. Dan huwa miktub ċar u tont ħafna fir-regolament 10.1 li jgħid min ikun għażel skola ma jistax jkun fil-waiting list ukoll. Ġifieri min jażel skola ħajidħol f'dik l-iskola u llum hija r-reġistrazzjoni tiegħu. M'hemmx iktar x'nagħmlu llum it-tifel jew it-tifla sa tinkiteb fl-iskola u millum il-qudiem dik il-tifel jew it-tifla hija studenta ta' dik l-iskola li intom se tagħżlu tajjeb. Però jekk u allura dak huwa l-post tagħha jew tiegħu. Però jekk xi ħadd jippreferi jew jixtieq jittanta xortih jixtieq xi skola at all cost ngħidu aħna, irid ma jażilx skola u joqgħod fuq il-waiting list. Mhuwiex bil-fors, anzi huwa probabbli li minnu fuq il-waiting list jibqa' barra għaliex il-probabilità hija li min jażel skola għażilha jixtiequ aħna ma nisfurzaw lil ħadd u probabbilment allura sakemm jasal iż-żmien aħna nagħtu ċans sa Ġunju tas-sena d-dieħla ma jkollniex min iħassar minn dik l-iskola tajjeb, sa min iħassar minn dik l-iskola. Ġifieri ma tantx hemm ċans li wieħed joqgħod fuq il-waiting list u mbagħad se jinħoloq xi post b'miraklu u jidħol f'dik l-iskola għaliex il-postijiet probabbilment se jimtlew kollha llum jew jekk ma jimtlewx sintendi tkunu tistgħu għażiltuhom intom, tistgħu tagħżluhom intom stess. Dana però fid-dinja qatt ma tista' tgħid x'jista' jiġri u aħna drajna li fost il-ħafna li ma jiċċaqalqux jista' jkun li jkollok li xi ħadd li jinqalgħu xi ċirkustanzi u jibdel l-opinjoni tiegħu u jħassar l-għażla li jkun għamel. Aħna nitolbu lil min qed jikkunsidra li jibdel fil-futur jiddeċiedi li jħassar l-għażla tiegħu li jinforma kemm l-iskola u kif jista' jkun anke lilna sabiex aħna ninfurmaw lil min qiegħed fuq il-waiting list u anke tifhmu intom li min tibda l-preparazzjoni għall-iskola jinnaf għażla x-xiri ta' uniformi ta' kotba preparamenti li jsiru dak li jkun ma jagħmilhomx doppji jkun dieħel fl-iskola mbagħad se jibda l-oħra u anke ikollu ċans jagħmel dan ix-xogħol tajjeb. Għalhekk nitlob il-kooperazzjoni ta' kulħadd sabiex min se jħassar jinfurmana jekk hemm xi ħadd li fil-futur jiddeċiedi li jħassar u aħna ħsan nsejħu lil min imissu fuq il-waiting list lil min ma jkunx għamel għażla ta' skola. Prattikament dawk huma il-punti prinċipali rrid ngħidilkom jien l-iktar li nista' nagħmel infakkarkom kemm għandna postijiet vojta kull skola. Il-Konservatorju tal-Isqof għandna 7 postijiet, St. Francis in-Nadur għandna 11 il-post, ittarawhom ukoll fuq l-iskrin, St. Francis Victoria għandna 9 postijiet, Laura Vicuna għandna 16 il-post, il-Santa Teresa Kerċem għandna 11 il-post. Ittaraw ukoll barra li taraw il-lista tal-iskejjel bil-postijiet li għandhom ma ġembhom taraw ukoll il-lista tal-applikanti li nittama jiena li bħalissa li ġanna fuq il-linja lil mama jew il-papa ta' Zek Mizzi. Grazzi Sinjura, qiegħda fuq il-linja. Mela, x'inhi l-għażla tiegħek, Sinjura? Santa Teresa, grazzi Sinjura. Mela għandna l-ewwel għażla, nirringrazzjawha li għażlet l-iskola ta' Santa Teresa ġewwa Kerċem.
nittamaw li għanna u kol fuq il-linja it-tini ġenitur, missier jew om ta' Matteo Vella, u naraw x'inhi l-għażla tiegħu. Hello. Għadna ma qbadniex miegħu. Jew magħha, nistennew ftit. Issa wara li l-lum issir din l-għażla, il-saħada wkoll intellaw l-għażliet li intom tkunu għamiltu tajjeb. Alright, għanna fuq il-linja l-mamma ta' Matteo Vella, l-għodwa tajba, sinjura. Bonġu, għajdli, sinjura. St. Francis Victoria, grazzi, sinjura. Grazzi. Mela, ekka għanna t-tini għazla u hija St. Francis Victoria. Issa tinċemplu kol il-mamma ta' Jade Spiteri, u nittamaw li tkun maħna fuq il-linja maddumx. Infakkar ukoll xi ħaġa li tkellimna fuqha nhar il-ġimgħa u li hija miktuba wkoll fir-regolamenti li St. Francis in-Nadur mhux Victoria huwa kindergarten biss sewwa, ġifieri min jidħol hemm m'għandux kontinwità għal primarja jew sekondarja fl-iskejjel tal-Knisja. Yes, għandna s-Sinjura Spiteri fuq il-linja l-mamma ta' Jade, l-għodwa tajba. Xtajdinna, sinjura, xi skola? Konservatorju, grazzi, sinjura, l-għodwa, grazzi. Mela sinjura għazlet il-konservatorju tal-Isqof. U issa ngħaddu għal raba post li huwa l-mama ta' Charlotte Marie Spiteri, tajjeb, u dal-waqt tkun magħna fuq il-linja. Kontit ngħidilkom li St. Francis in-Nadur hija kindergarten żgħira u għandna l-Mrs. Spiteri fuq il-linja, l-għodwa tajba, sinjura. Bonġu, grazzi, sinjura. X'tażlilha lil Charlotte? Il-konservatorju, grazzi, sinjura, grazzi, l-għodwa tajba, good day, bye. Mela sinjura għażlet il-konservatorju għal Charlotte Marie Spiteri. Issa għanna twins li Krista u Miguel, anzi Krista u t-tifla u Miguel it-tifel. Għattilkom ħażin l-ewwel ħsibtom żewġ tibniet jiena, ma fil-fattu ma tifel u tifla. Mela għandna twins ta' Attard. Ninċemplulhom issa. Tajjeb, u dwar in-Nadur diġà għattilkom li hija mela Mrs. Attard fuq il-linja. Bonġu, sinjura, bonġu, x'tażlilhom it-tewmin? Il-konservatorju, grazzi, sinjura, grazzi, l-għodwa tajba, grazzi l-għodwa tajba. Mela, hekk daħlu twins ukoll u wasalna fin-numru 6, però jiġu is-seba' bħala applikanti jew bħala studenti. U ngħaddu issa għal Sinjura Vella għal mama ta' Pietro Vella. Tajjeb, nistennew li naqbdu magħha wkoll u nkunu nistgħu immexxu nkomplu mixin f'din l-għażla li intom qegħdin tagħmlu. Kontit ngħidilkom li millum daw l-istudenti ngħaddu l-ismijiet lill-iskejjel, forsi llum jew għada. Insomma, issa din il-ġimgħa hija l-ġimgħa. All right, Mr. Vella, l-għodwa tajba. Għajd li għal Pietro x'tażillu? Konservatorju, grazzi sir, grazzi, thank you, li l-ek ukoll. Kontit ngħid issa ħanċemplu min ġie fit-tmiem post, il-Claudio Sacco, il-papa jew il-mama ta' Claudio Sacco. Kontit ngħidilkom li din hija l-ġimgħa mqazzalek prattikament ma nasibx li se jgħidbulkom malaj l-iskejjel anke l-ġimgħa d-dieħla nieħdu daqsxejn ta' break. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura Sacco. Bonġu, Sinjura. X'tażel għal Claudio? Il-konservatorju. Grazzi, Sinjura. Good day, grazzi. U xtaqt ikoll nfakkarkom li it-trasmissjoni li intom qegħdin tisimgħu
it-taslilkom daqsxejn ta' delay, b'daqsxejn ta' dewmien minħabba t-teknoloġija tajjeb mhijiex trasmissjoni instantanja ma jgħaddu ftit tal-minuti. Għalhekk fil-waqt li intom għadkom tismawni pereżempju forsi nitkellem fuq il-5 bħalissa qed nagħmlu s-7 wieħed, qed iċemplu probabbilment ukoll anke lil minu id-9 u l-10 post. Għandna lis-Sinjura Vella, l-mamma ta' Samuel fuq il-linja. Blodwa tajba. X'tażel għal St. Francis Victoria. Nirringrazzjak, Sinjura. Grazzi, bye. Mela għandna għażla oħra. U dik kienet St. Francis Victoria għal Samuel Vella, tajjeb. U issa mixin għall-10 għażla ma dak li minn ġie fid-9 post fil-rank order, fil-riżultat tal-polza, u t-nirċemplu l-mama ta' Kira Sultana. Kont ngħidilkom li din il-ġimgħa u l-ġimgħa d-dieħla l-iskejjel prattikament ikunu magħluqin u mbagħad jibdew minn ta' wara ta' eventwalment jikkuntattjawkom huma. Nagħtuhom ftit ċans ħalli fil-waqt li qed imexxu l-iskola wkoll isibu l-ħin biex jiktbulkom u jorganizzaw il da. Mbagħad niftakru dejjem li din is-sena bil-ċirkustanzi tal-COVID kollox huwa ftit iktar ikkomplikat tajjeb. All right, il-Sinjura Sultana, l-Odwa tajba. Bonġu. Għal-konservatorju, grazzi Sinjura Aguri. U jekk ikolli ngħid hekk imtlew il-postijiet kollha tal-konservatorju. Qiegħed ngħid sewwa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. Ekku għandna l-lista tas-7 titfal tarawha fuq l-iskrin bħalissa ta' minn daw l-10 titfal li diġà għamlu l-għażla tagħhom, għandna daw is-7 li għażlu il-konservatorju. Nibdew minn Jade Spiteri, Charlotte Marie Spiteri, Krista u Miguel Attard, Pietro Vella, Claudio Sacco u Kira Sultana. Tajjeb, Kira Sultana. Dawk kienu mela għandna skola inqas. Ovvjament dan ifisser li minn issa l-qudiem dawk li missom ma jistgħux jażlu il-konservatorju għax huwa mimli. Infakkar li biex toqgħodu fuq il-waiting list biex tidħlu fil-konservatorju tridu ma tagħmlux għażla ma bir-riskju li mbagħad tibqgħu barra ma jkollkom skola. Għandna s-Sinjura Ċini fuq il-linja. Bonġu Sinjura Klara, x'tażilla Sinjura? St. Francis Victoria. Grazzi ta' Sinjura Lodwa tajba. Grazzi ħafna. Hekk għandna l-għażla ta' Klara Ċini għal St. Francis Victoria u issa ngħaddu għal Jake John Portelli. Jake John Portelli dal-waqt ikun magħna fuq il-lista. U wara għandna part twins oħra li mbagħad jagħmlu l-għażla flimkien. Bħalissa din inċemplu lill-mama ta' Portelli, ta' Jake John Portelli, u biex tagħmel l-għażla tagħhom. Tajjeb, konna ngħidu li minħabba l-COVID mhuwiex possibbli li dak li jkun iżur l-iskejjel u bħas-soltu jagħmel il-laqgħat fl-iskejjel. Is-Sinjura Portelli l-Odwa tajba. Bon, St. Francis Nadur, grazzi Sinjura. Inti taf li St. Francis Nadur kien derbis u xek? Iva, all right, grazzi Sinjura, grazzi ħafna. Mela Sinjura għażlet St. Francis Nadur għal Jake John Portelli u issa għandna il-twins ta' Spiteri, Gwen u Kaja. Inċemplu lill-mama tagħhom. Mela, konnet ngħidu li f'din iċ-ċirkostanza tal-COVID nisperaw li din il-pjaga mondjali ma ddumx sejra iktar għaliex ġejla ħafna u ħafna u baqgħanna ftit ieħor xi darba tispiċċa u nerġgħu lura għan-normal. Però sakemm għadna f'dawn iċ-ċirkustanzi ma jistgħux isiru tant laqgħat u tant żjajjar fl-iskejjel u f'postijiet pubbliċi tajjeb biex nieħdu ħsieb il-xulxin. Jiena nieħu gost li
in-numri tal-każijiet qed jonqos u jalla nibqgħu mixjin hekk. Għaliex huwa importanti li nieħdu ħsieb is-saħħa ta' xulxin. Qed nippruvaw naqbdu lis-Sinjuri Spiteri li dalwaqt ikunu magħna. Naħseb warajja għaraftu li għandna l-ritratt tal-kurja ta' l-isqof ġewwa Għawdex, nieħdu gost li qegħdin naħdmu wkoll flimkien ma' l-iskejjel ta' Għawdex. Nirringrazzja ħafna lill kapijiet tal-iskejjel tal-Knisja ġewwa Għawdex tad-disponibilità tagħhom sabiex ippreparajna kemm ir-regolamenti l-laqgħa ta' nhar il-Ħadd u xi laqgħa ta' nhar il-Ġimgħa u xi laqgħat oħra li għamilna dejjem bi preparazzjoni għal dan il-proċess. Qed naħdmu ħafna flimkien u nirringrazzjaw lilhom tal-kooperazzjoni tagħhom u lilkom ukoll li qegħdin issegwuna b'mod dirett. Kif tafu ġewwa Għawdex għandna dawn l-4 kindergardens li mbagħad huma primarja wkoll, għandna waħda St. Francis in-Nadur li hija kindergarten biss. Hello, l-għodwa tajba, Signora Spiteri, xtażillhom il-gwennu lil-Kaja? Laura Vikuna, grazzi Signora, grazzi. Mela Signora għażiet Laura Vikuna għat-tfal tagħha twins la Gwen u Kaja. Laura Vikuna li hija ġewwa l-Asri huwa skola ta' sorijiet tas-Salezjani li s-sena l-oħra kellhom waħda mis-sorijiet Sister Antoinette Pax li kienet tmexxi l-iskola, llum għandna l-Miss Cheryl Grek li qiegħda tmexxi l-iskola flokha. Nirringrazzjaw kemm il-Sister Antoinette li għal snin twal mexxiet dina l-iskola u nieħdu gost li Miss Cheryl Grek ukoll mixja tajjeb ħafna fit-tmexxija tagħha tal-iskola Laura Vikuna li kif tafu wkoll għandha l-kindergarten ġewwa ir-Rabat u l-primarja qiegħda ġewwa l-Asri tajjeb. U hekk għandna l-ewwel tfal li se jmorru ġewwa Laura Vikuna. Għalkemm diġà kellna tfal oħra li għażlu marru f'din l-iskola minn tal-aħwa u minn skont il-kriterju tal-Asri. Kont ngħidilkom il-lista tal-iskejjel u mbagħad għandna żewġ skejjel sekondarji, waħda tas-Subien u l-oħra tal-Bniet, is-seminarju tal-Isqof sewwa li jmexxih Dun Manuel jew il-Kanonku Manuel Saliba u l-Konservatorju tal-Isqof li tmexxih Miss Christine Sherry. Għandna lil Mrs. Sherry fuq il-linja jew Mr. Sherry ma' baċċeżat. Yes, l-għodwa tajba? St. Francis Victoria, thank you sir, thank you. St. Francis Victoria, mela Amelia Sherry għal St. Francis Victoria. Mela kont ngħidilkom xi ħaġa dwar l-iskejjel sekondarji fejn dawn it-tfal mbagħad ikunu jistgħu jkomplu fihom għandna tas-Subien is-seminarju tal-Isqof u mbagħad il-Konservatorju tal-Isqof għall-Bniet. Żewġ skejjel li matul dawn l-aħħar snin, matul dawn l-aħħar 10 snin, kibru wkoll qabel kienu skejjel ta' żewġ klassijiet kull livell. Orajt fuq il-linja għandna l-Sur Buġieja, il-papa ta' Elizabeth Rose. X'tażlilha l-Elizabeth Rose, sir? St. Teresa School Kerchem. Grazzi, sir. Grazzi. Thank you. Mela, ekku dik hija għażla għal Elizabeth Rose Buġieja u nistgħu ngħaddu issa għan numru 16 għal min ġie fil-polza numru 16 il-mamma jew il-papa ta' Scarlett Kassar Ostus. U dana. Mela, dawn iż-żewġ skejjel sekondarji kibru minn żewġ klassijiet għal kull sena, ġifri qabel kienu skejjel ta' 10 klassijiet, illum żdiedu 3 klassijiet kull sena. Yes, mela għandna l-Mrs. Kassar Ostus fuq il-linja. X'tażlilha lil Scarlett? Bonġu, Sinjura, bonġu. Santa Teresa, grazzi. Grazzi. L-għodwa tajba, mela. U għalhekk illum huma skejjel ta' 15 il-klassi kull waħda. Joffru diversi suġġetti barra dawk
obbligatorji u ċentrali joffru wkoll diversi suġġetti optional subjects tal-għażla tajjeb u sejrin l-istudenti li jattendu hemmhekk sejrin tajjeb ħafna. Jiena nieħu gost ukoll li għandna l-iskola ta' St. Teresa Kerċem, all right, għandna l-Sur Kutajjar fuq il-linja, l-għodwa tajba. Il-Papa, bonġu, l-Lijam, xtazillu, ser? Santa Teresa Kerċem, thank you. Grazzi. Jien ikolli ngħid li Santa Teresa Kerċem kienet l-iskola wkoll li meta kien żgħir kien jattendi l-lum Kardinal Mario Greco qabel l-Isqof ta' Għawdex. Tajjeb. U nieħu gost ukoll għaliex l-iskola ta' St. Teresa Kerċem hija mmexxija mis-Sorijiet Karmelitani u jiena wkoll patri Karmelitana għalhekk nieħu gost li sejrin tajjeb ukoll. Nirringrazzja lil Sister Lucy Vella li għal ħafna u ħafna snin ilha tmexxi dina l-iskola. Is-Sur Farrugia l-għodwa tajba. Bonġ. St. Francis Victoria, grazzi ser, grazzi. Mela dik kienet l-għażla ta' Sur Farrugia, t-tifel tiegħu Rocco Luca u issa ngħaddu għal 19 il-għażla ta' Filippa Tabone din inċemplu lil mama ta' Sinjura Tabone da fuq il-linja wkoll. L-għodwa tajba, Sinjura. X'tażlilha l-Filippa, grazzi. X'tażlilha lil Filippa? Laura Vikuna, tajjeb, grazzi, Sinjura. Ekku, l-estejna paġna oħra minn dawn li għanna sabiex namlu l-għażlies. U issa din għanna fuq il-linja l-mama ta' Sera Vella, All right. Signora Vella, x'tażlilha lil Sera? St. Francis Victoria, grazzi Signora. Thank you, bye. Melek għandna għażla oħra u nimxu għal 21 għal minġi fil-post 21 il-mama jew il-papa ta' Amelia Xerri Aġus tajjeb u għedin inċemplula bħalissa. Tajjeb. Yes, Signora Xerri Aġus, l-għodwa tajba. Bonġu, Signora, x'tażlilha lill-Amelia? Laura Vikuna, grazzi, Signora, grazzi. L-ewwel kont ngħidilkom ukoll bil-ħbiberija li għandi ma' St. Teresa, m'għandi ħbiberija ma' kollha kemm huma ta' minħabba li jiena wkoll patri Karmelitan u Storijiet Karmelitani u dan l-iskola hija msemmija Santa Teresa. Nixtieq ngħidilkom ukoll li anke ma' Salesiani għandha ħafna connections. Hello, bonġu, Signora. X'tażillu lil Tyler? Laura Vikuna l-għażla tajjeb, grazzi Signora. Grazzi. Mela għandna l-oħra Laura Vikuna. Sedin inċemplu l-mama ta' Tyler Azzoppardi. Jiena kelli mhux tant ma' sorijiet tas-Salesiani imma pjuttost mal-patrijiet Salesiani li huma ġewwa Taslima u Ħaddingli għandhom il-kulleġġ ta' Savio College u ġewwa Taslima għandhom l-oratorju fejn jiena meta kont għadni żgħir kont nattendi u mbagħad kelli x-xorti għandna fuq il-linja lill-Sinjura Xerri. Bonġu. X'tażel għal-nijam, Sinjura? St. Francis Victoria, grazzi Signora, grazzi, bye. Mela issa din inċemplu l-mama ta' Kate Side.
U dana, kont ngħidilkom ukoll li ma' Salesiani għandi kuntatti ieħor għaliex meta kbirt u mbagħad u mort nistudja l-edukazzjoni, spiċċajt nistudja għand is-Salesiani ukoll ġewwa Ruma. Il-Sinjura Sajd x'tażel għal Kate l-għodwa tajba? St. Therese Kerche. St. Therese Kerche. Thank you, Sinjura, thank you, thank you. U hekk issa nażlu għal għażla oħra. Tajjeb. Mrs. Saliba, yes, Mrs. Saliba. L-għodwa tajba, x'tażel għal Ana? Laura Vikuna. Grazzi, Signora, grazzi. Napprezza. Grazzi l-għodwa tajba, Laura Vikuna. Mela, kontit ngħidilkom fuq is-Salesiani u l-relazzjoni li għandi magħhom u bimħabba kbira lej San Giovanni Bosco li verament huwa edukatur kbir li jallimna kif għandna nirrelataw u naħdmu mal-iskejjel tajjeb. Nixtieq ukoll ngħid les l-għodwa tajba, Sinjura Xerri, il-mamma ta' Kirsti, yes, l-għodwa tajba, x'tażel għal l-għodwa tajba, il-Kirsti x'tażlilha, Sinjura? Santa Teresa ta' Kerche. Thank you, Signora, thank you. Thank you, Lord, what tajba. Il-papa ta' Noa Gallia, tinċemblulu bħalissa, tajjeb, sabiex jgħidilna wkoll l-għażla għat-tifel tiegħu. Issa hawnhekk jgħidilhom da xejn li ħadd żball daħħalt ngħid waħda. Tajjeb. L-għodwa tajba, Sinjura, kif inti, Sinjura? Nawgurawlek. Tajjeb, tajjeb, tajjeb. Mela, x'tażel għal Noa? St. Therese, grazzi, Sinjura, auguri. Thank you, bye-bye. U issa ngħaddu għal mama jew il-papa ta' Lucia Merċija, ta' Lucia Merċija. Konti tinsemmilkom ukoll San Giovanni Bosco li jien għandi mħabba speċjali għalih u kemm għaliex kelli daw il-żmien li qattajt mas Salesiani u anke għaliex meta taħdem fil-kamp tal-edukazzjoni verament u wieħed mill-personaġġi tant importanti u tant ispirattivi li jgħidilna kif għandna nimxu mat-tfal tajjeb. Tajjeb ukoll ngħidilkom aħna bħala skejjel tal-Knisja f'Malta u Għawdex maħniex maqtuwajn weħedna imma ninaqdu wkoll mal-grupp tal-iskejjel tal-Knisja ġewwa l-Ewropa u anke nieħdu sehem ukoll fil-laqgħat dawk li jsiru internazzjonali mad-dinja kollha. L-għodwa is-Sinjura Merċija, l-mama ta' Lucia, bonġu Sinjura, x'tażlilha lil Lucia, Laura Vikuna, Laura Vikuna. U nieħdu sehem f'daw il-laqgħat li konna kemm fuq livell Ewropew u anke fuq dak mondjali. U tinsemmi dan għaliex waħda mill-nies li sirt naf hija wkoll soru Salesjana mill-Albanija li bħali għandha x-xogħol li tikkoordina x-xogħol bejn l-iskejjel tal-Knisja ġewwa l-Albanija u hija soru Salesjana u dal-aħħar matul iż-żmien niltaqgħu sena wara sena sirna nafu ftit il-xulxin u s-sena l-oħra, anzi qabel il-Covid, eżatt f'Novembru ta' qabel il-Covid, din il-laqgħa tal-iskejjel tal-kapijiet tal-iskejjel tal-Ewropa kienu ġew għaw Malta. Mis-Sinjura Miller, l-għodwa tajba, bonġu, x'tażel għalleha? Santa Teresa Kerche. Tajjeb, nirringrazzjawk, Sinjura. Thank you, l-għodwa tajba. Ek spiċċajna paġna oħra u issa wasalna fil-min ġie fi 30 post, il-min ġie fi 30 post
il-Kristin Parnis. Yes, l-għodwa tajba, xtażel l-għodwa tajba, Sinjura. Għal-Kristin xtażel, Sinjura? St. Francis Victoria. Grazzi, Sinjura, grazzi, ġurnata tajba hija. U issa din inċemplu l-mama ta' Ilenia Shortino. Ek mixjin pass wasalna fit-30, aħna baqanna sal-54, ġifiri baqanna 24 oħra bizna n-nofs f'dan il-proċess fej mix, yes, mela, għal-Ilenia zilt, ser, yes? St. Francis Victoria, nirringrazzjak ser, thank you, grazzi. Mela, għanna aħbar oħra li f'dan il-pozizjoni tal-31, skont il-rank order, imma huma 32 li għanna li għazlu sissa, jew studenti, imtliet l-iskola ta' St. Francis Victoria, tajjeb, ġifiri sanna skola oħra li ma tistawx tażlu minna, ekku reġija qed tagħtina min huma dawk li għażlu l-iskola ta' St. Francis Victoria, naħseb ikolli neħħi n-nuċċali biex narhom, insomma naħseb in-nuċċali u mingħajrhom ftit tgħaddi differenza. Ħaniprova naqrom Matteo Vella, Samuel Vella, Clara Cini, Amelia Sherry, Rocco Luca Farrugia, Sara Vella, Niam Vella, Sherry, Kristin Parnis, Ilenia Shortino. Dawk huma it-tfal li għażlu li ikunu ġewwa St. Francis Victoria u hekk għandna li dina l-iskola imtliet ukoll. Issa nkomplu bil-proċess li għaddejjin bih u nagħmlu qed inċemplu bħalissa lis-Sinjura Zoppardi. Yes, Sinjura Zoppardi x'tażel Sinjura għal Ġulja, bonġu Sinjura. Laura Vicuna Lasri, grazzi Sinjura, grazzi u auguri, babaj l-għodwa tajba. Ekku, dik kienet il-Sinjura Zoppardi li għal Ġulja għazlet Laura Vicuna. Eżen nċemplu l-mama ta' Riley Buħaġar u nistennew xin sa tkun l-għażla tagħhom. Tajjeb, kontit nitkellem daqsxejn fuq ir-relazzjonijiet li aħna bħala skejjel tal-Knisja Ok, għandna l-Sinjura Buħaġar fuq il-linja. Good morning, Sinjura l-għodwa tajba. X'tażel għal Riley? Laura Vicuna, grazzi Sinjura, grazzi. Bye. Melek għanna l-iskola għazla ta' Laura Vicuna u stedin inċemplu l-mama ta' Jade Spiteri. Kontit najdilkom li l-iskejjel tal-Knisja f'Malta u għawdex. L-ewwel ħaġa tajjeb li tkunu tafu li aħna niltaqgħu regolarment. Speċjalment matul dan iż-żmien tal-COVID, prattikament niltaqgħu minn darba fil-ġimgħa l darbtej fil-ġimgħa. Darba fil-ġimgħa, ġieli naħseb li tqajna b'xi eċċezzjoni anka darbtej fil-ġimgħa, imma dik xi eċċezzjoni kbira, u nippruvaw jew darba fil-ġimgħa jew darbtejn fil-ġimgħa tajjeb. Minħabba il-COVID qed niltaqgħu ħafna u ħafna ta' spiss u nkunu ta' support għal xulxin naqsmu l-esperjenzi, naraw x'inhuma d-diffikultajiet u kemm jista' jkun nimxu flimkien tajjeb. Insibu ħafna għajnuna minn xulxin. Però barra li ma nafx hekk għandix il-mama ta' Jade Spiteri fuq il-linja, għad m'għandniex. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura, l-għodwa tajba. Bonġu. X'tażel għal Jade, Sinjura? Laura Vicuna, grazzi Lasri, all right, thank you, good day, Laura Vicuna. Ekku għanna zloħra għal Laura Vicuna, issa għanna l-Zajn Fava. Għatinċemplu l-mama tijaw tajjeb.
Koddit ngħidilkom mela li bħala skejjel tal-Knisja l-kapijiet tal-iskejjel u kultant anke l-assistenti kapijiet niltaqgħu regolarment minn darba fil-ġimgħa l darba kull 15 skont il-bżonn tajjeb u nissapportjaw lil xulxin. Però għandna wkoll barra li għandna segretarjat tal-Edukazzjoni Nisranija u nirringrazzja lill-Konferenza Episkopali Maltija li tipprovdi dan il-segretarjat li jgħin lill-iskejjel kollha. Sewa dan huwa segretarjat għandna mal-130 persuna impjegati ma' dan is-segretarjat li għatu servizz fl-iskejjel kollha bejn Malta u Għawdex. Aħna rridu niftakru li l-iskejjel ta' Malta u Għawdex kollox għandhom iktar minn 16,000 student u studenta tajjeb li jibdew mill-ewwel sena kindergarten u naslu wkoll sa sixth forms ta' 18 il-sena. Huma inferxin ma' dawn l-etajiet kollha u daw il-livelli kollha ta' edukazzjoni. Għandna wkoll ma' 3,000 impjegat ma' fl-iskejjel kollha tal-Knisja fil-fatt jekk ikollok tiġbor tikkonsidra l-iskejjel tal-Knisja bħala entità waħda għalkemm mhumiex entità waħda, niġu l-ikbar wieħed mill-ikbar employers tal-ġewwa Malta tajjeb. Ċertament aħna għandna prattikament terz mill-istudenti Maltin li attendu ġewwa skola tal-Knisja. U għalhekk għandna dan is-segretarjat li jrid iservi b'daw in-nies li għandu jqassem l-emmulaw, allura l-impatt forsi ma jinħass b'daqshekk mod, però ċertament jagħmel differenza sabiex dawn l-iskejjel u dawn l-istudenti u anka l-allima u l-edukaturi kollha u l-impjegati kollha ikunu jistgħu jimxu l-qudiem u anka jiċċaraw xi diffikultajiet li jistgħu ikollhom. Aħna dan is-segretarjat jaħdem ukoll mal-Church Schools Association, hemm l-għaqda tal-iskejjel tal-Knisja li hija ffurmata mill-kapijiet tal-iskejjel tal-Knisja li huma wkoll għalkemm jiffurmaw jaħdmu ħafna mas-segretarjat, però għandhom l-organizzazzjoni tagħhom, għandhom il-kumitat tagħhom, għandhom anke it-tim tagħhom, dawn huma jikkoordinhom Father Jimmy Bartolo li huwa il-headmaster, id-direttur ta' San Luigi, tal-kulleġġ San Luigi, u bħala viċi chairperson għandu miegħu lil Miss Christine Sherry li hija l-kap tal-Konservatorju tal-Isqof fil-livell sekondarju. U dawn ta' spiss ikunu magħna wkoll fl-laqgħat oħra li jkollna kemm mal-gvern u anka mal-unions pereżempju tajjeb, speċjalment mal-Malta Union of Teachers li ta' spiss niċċaraw u niżviluppaw il-kundizzjonijiet tax-xogħol tajjeb dejjem naraw kif immorru għall-aħjar u nimxu l-qudiem. Għalhekk dan jinvolvi ħafna xogħol li ħafna drabi wieħed laqas biss ikun jaf. Jiena nirringrazzja lil daw in-nies tal-kooperazzjoni u tal-ħidma tagħhom. Anka min-naħa tal-Ministeru tal-Edukazzjoni nsibu ħafna support u naħdmu flimkien magħhom ukoll tajjeb. Mela qed ngħidilkom li l-iskejjel tal-Knisja mhumiex iskejjel iżolati weħedhom, kulħadd jaħdem għal rasu, imma fil-waqt li għandhom kulħadd għandu l-identità tiegħu u jieħu d-deċiżjonijiet tiegħu, fl-istess ħin isibu ħafna support u naħdmu ħafna flimkien u għandna ħafna kooperazzjoni bejnietna. Hekk naħseb jien kulħadd ikun qed jaħdem b'mod aħjar tajjeb. Dan fuq livell nazzjonali, Però wkoll maħniex maqtuwajn, maħniex weħedna, Malta mhijiex weħeda, tajjeb, qegħdin anke mal-grupp tal-iskejjel tal-Knisja ġewwa l-Ewropa, hemm organizzazzjoni mmexxija minn Brussels, m'għandix taqsam xejn mal-organizzazzjoni tal-Ewropa, imma insertaw li l-Uffiċċju Ċentrali ta' din l-organizzazzjoni tal-iskejjel Ewropej tinsab ġewwa Brussels li niltaqgħu din l-organizzazzjoni torganizza żewġ laqgħat fis-sena, żewġ laqgħat fis-sena fejn niltaqgħu l-kapijiet ta' kull nazzjon u naqsmu l-esperjenzi tagħna, nsiru nafu aktar il xulxin is-sitwazzjoni ta' kull sistema edukattiva anka f'pajjiżi Ewropej bħal tagħna
tiskanta kemm hija differenti. Għalkemm il-kol pajjiżi Ewropej insibu ħafna varjetà. U ma jinkludix biss il-pajjiżi Ewropej li qegħdin ġewwa l-Unjoni Ewropea, ma kif ġa ċennajt għandna anke l-Albanija pereżempju. Għandna Sinjura Fava fuq il-linja, l-għodwa tajba, Sinjura Santa Teresa, grazzi Sinjura, grazzi l-għodwa tajba, grazzi. Mela, issa din nċemplu l-mamata Ethan Gatt, il-mamata Ethan Gatt, unkomplu mixin, wasalna fil-rank order 36. Din nċemplu dana. L-għodwa tajba, Sinjura Gatt, u l-għodwa tajba xtażel għal-Ethan, Sinjura? Laura Vikuna, grazzi Sinjura, grazzi. L-għodwa tajba. U issa għanna tinċemplu l-mama ta' Cade Grima, dik li għeda fil-37 fil-rizultat tal-polza. Tajjeb, warajja mbagħad għandna l-Tiffany, il-mama ta' Tiffany Grima, u fl-aħħar ta' din il-paġna meta naslu għall-40 post inkunu għadin inċemplu l-mama ta' Loren Tabone Bartolo. Ma l-essa din inċemplu l-mama ta' Cade Grima, Cade Grima, l-għodwa tajba. Bonġu, Sinjura, bonġu. Xtażel għal Cade? Saint Teresa Kerċem. Grazzi, Sinjura, u auguri. Grazzi. Ekku, għanna għazla oħra għal Saint Teresa Kerċem u issa din inċemplu l-mama ta' Tiffany Grima. Kontit najdilkom mela li dina laqda tal-iskejjel Ewropej. Alright, għanna Sinjura Grima fuq l-linja. Bonġu, Sinjura, bonġu. Xtażel għal Tiffany? No choice. Alright, grazzi, Sinjura. Grazzi. Mela, Sinjura Grima għazlet li ma tamilx għazla ta' skola. Issa imis l-mama ta' Loren Tabone Bartolo, tinċemplula bħalissa u nitolbu mbagħad kif biex tajdilna l-għażla tagħha. Kontit ngħidilkom li dawn l-iskejjel, kapit tal-iskejjel tal-Ewropa jiltaqgħu darbtej fis-sena u kull darba nżuru xi post differenti u ngħidilkom hija esperjenza fejn wieħed jitgħallem ħafna minnha. Ovvjament f'dan iż-żmien tal-COVID dawn il-laqat ma setawx isiru, niftakar li l-aħħar waħda li kellna ssir kienet eżatt meta faqqa l-COVID. Kellna l-erba ta' wara, meta aħna laqna l-iskejjel, araw tiftakrux kien il-ġimgħa, l-erba ta' wara suppost kellna niltaqgħu ġewwa Ateni, imma din il-laqa ma tħassritx. Il-laqa ta' qabel il-COVID kienet saret ġewwa Malta u kienet esperjenza sabiħa li aħna stajna nilqgħu lil dawn il-kollegi tagħna mill-Ewropa. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura? L-għodwa tajba. Mela, xtażel għal Loren? Santa Teresa, grazzi, Sinjura, grazzi, l-auguri, bye. Mela, Sinjura għazlet Santa Teresa u għekkim lejna paġna oħra. Ek mixin lejn l-axħar 14 il-lazla, tajjeb, issa mixin għal-minġi il-41 post. Għalaqna skola u kol, tjajdu li għalaqna skola li ma wahda Saint Teresa Kerċem, mela, il-reġija tatina il-lista ta' dawk li għanżlu Saint Teresa Kerċem u fl-ewwel post għandna lil-Zek Mitzi, ma nafx jistgħu xejnuni, Elizabeth Rose Buġeja, Scarlett Kassar Ostius, Liam Kutajjar, Cade Said, Kersti Sherry, Noah Gallia, Lea Miller, Zain Fava, Cade Grima,
l-aħħar waħda hija Loren Tabone Bartolo. Dawk huma it-tfal li għażlu St. Teresa Kerċem u jfisser li issa għandna 3 skejjel mimlijin. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura? X'nażel, Sinjura? Insomma, Laura Vikuna, grazzi, Sinjura. Grazzi, bye. Mela, issa din inċemplu l-Mrs. Ċefaj, il-mama ta' Gabriel. Ovvjament l-għażla issa hija ristretta ħafna, hija bejn jo Laura Viguna li hija skola li tkompli u naħa l-oħra għandna St. Francis in-Nadur li hija kindergarten biss u għalhekk m'hemmx kontinwità għall-primarja u s-sekondarja. Issa din inċemplu lill-mama ta' Gabriel Ċefaj. Gabriel. Mela, Sinjura Ċefaj, l-għodwa tajba. Mela, x'tażel, Sinjura, għal Gabriel? Laura Viguna, grazzi, Sinjura, grazzi, napprezza, grazzi, ecco, grazzi. U issa din inċemplu lill-Sinjura De Giorgio, il-mamma ta' Ava Marie. Sabiex tajdinna l-għażla tagħha wkoll. Tajjeb. Konti ngħidilkom ukoll mela dwar dawn l-organizzazzjonijiet tal-Ewropa li niltaqgħu darbtejn fis-sena u għattilkom ukoll li hemm organizzazzjoni oħra tal-iskejjel tal-Knisja li hija. All right, good morning. What do you choose for Ava Marie? You choose Laura Viguna. Welcome. Thank you. Good day. So that was dik kienet l-għażla għal Laura Viguna għal Ava Marie De Giorgio. U issa għandna tinċemplu lil papa jew l-mama ta' Beppe Azzopardi, Tajjeb, dana. Kontit ngħidilkom li għandna wkoll organizzazzjoni mondjali, l-Knisja Kattolika kif tafu hija knisja inferxa mad-dinja kollha ma' 6 kontinenti u sintendi anka fis-6 kontinenti kollha hemm ukoll l-iskejjel tal-Knisja. Għandna naħseb fuq linja s-Sinjura Zoppardi, l-għodwa tajba. Good morning. Yes, good morning. What do you choose for Beppe? Waiting list, no choice. Okay, so Mrs. Azzopardi chooses to make no choice, and so that she would be Beppe would be on the waiting list. Thank you, and good morning. Thank you. Bye. Tajjeb, il-Sinjura Cordina fuq il-linja wkoll, l-għodwa tajba, Sinjura Cordina. Bonġu, Sinjura, x'tażel? Laura Vikuna, grazzi, auguri. Laura Vikuna. Mela, dawk huma issa din inċemplu lill-mama ta' Elena Gallia li ġiet fis-46 post. U mixin ħafna l-qudiem naħseb risqin lejn l-aħħar 10 applikanti li għandna fuq il-lista għal dolodu. Kif għadnilkom nhar il-ġimgħa din Okay, Sinjura Gallia, l-għodwa tajba. X'tażel, Sinjura? Laura Viguna, grazzi, Sinjura. Grazzi, Laura Viguna. Mela, kanna l-għażla ta' Elena Gallia li għażlet Laura Viguna u Laura Viguna imtliet ukoll għalhekk issa r-reġija ħad iġġibilna fuq l-iskrin il-lista tal-applikanti li għażlu Laura Viguna. Kaja Spiteri, Gwen Spiteri, twins, Filippa Tabone, Amelia Xerria Ġus, Tyler Azzopardi, Anna Saliba, Luke Anna Saliba, Lucia Merċiqa, Giulia Azzopardi, Kylie Buħaġar, Jade Spiteri, Ethan Gatt,
Ela Vassallo, Gabriel Cefaj, Ava Marie De Giorgio, Maria Cordina, Elena Gallia. U dik kienet l-aħħar għażla li kellna ta' Elena Gallia, tfakkarni f'Santa Lina li sabet is-salib. U issa tinċemplu lill-mama ta' Veronique Camilleri li prattikament issa lila u dawk kollha li ġejjin warajha l-għażla hija verament ristretta li hija jew għal St. Francis in-Nadur jew li dak li jkun ma jagħmilx għażla imma u jiġi fuq il-waiting list forsi biex forsi jekk ikkanċella xi ħadd ikun jista' jidħol f'dik il-lista dejjem nimxu skont ir-riżultat ir-rank order li għandna hawnhekk. Is-Sinjura Camilleri, l-għodwa tajba. L-għodwa tajba. Tażel xi skola l-Veronique, Sinjura, jew mhux se tażel. All right. Nirringrazzjak, Sinjura. Grazzi, l-għodwa tajba, Sinjura. Mela, dik kienet il-mama ta' Veronique Camilleri u issa qegħdin nsejħu nċemplu lill-mama ta' Giulia Xwiereb, il-mama ta' Giulia Xwiereb. Tajjeb, u naqbdu għal xejn mela kif konna qed ngħidu l-għażla hija ristretta ħafna jew dak li jkun ma jażilx skola u l-unika skola li hemm u li wieħed jista' jażel hija St. Francis in-Nadur. Sinjura Xwiereb għal Giulia, l-għodwa tajba Sinjura, x'tażel għal Giulia? No choice. All right, Sinjura, nirringrazzjawk ta'. Grazzi, grazzi u auguri. Dik kienet l-għażla ta' Sinjura Xwiereb, issa din inċemplu l-mama ta' Benjamin Gallia, sabiex jgħidulna x'inhija l-għażla tagħhom. Mela, il-proċess issa jkompli permezz ta' l-emails li kull min għamel l-għażla aħna nibatulu issa bil-miktub biex ikun jkollkom mhux biss dan il-filmat u r-riżultat fuq il-website imma jkollkom xi ħaġa wkoll niktbulkom ukoll bl-ilma bil-kitba. Għandna Sinjura Gallia fuq il-linja, l-għodwa tajba. Bonġu, x'tażel inti għal Benjamin? Mhux se tażel. All right, Sinjura, grazzi ta' no choice, mela Sinjura ddeċidiet li ma tażel l-ebda skola għalissa. Issa għandna qed inċemplu lill-mama ta' Alexander Sant, il-mama ta' Alexander Sant, sabiex naraw sa tkun l-għażla tagħha tal-Alexander Sant. U hekk wasalna fin-numru. Is-Sinjura Sant, l-għodwa tajba, Sinjura, l-għodwa. X'tażel, Sinjura? No school. All right, thank you, mela Sinjura, grazzi. Is-Sinjura għażlet li tibqa' fuq il-waiting list u għalhekk għamlet no choice. U hekk imlejna paġna oħra u wasalna fl-aħħar erba'. Issa din inċemplu lill-mama ta' Beppe Cini, sabiex naraw x'se tkun l-għażla tagħhom. Tajjeb, kontit ngħidilkom li yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, Sinjura, bonġu. X'tażel għal Beppe? No choice. All right, thank you, Sinjura, grazzi ta' auguri. Thank you, bye. Mela Sinjura għażlet li tibqa' fuq il-waiting list billi għażlet no choice u issa din inċemplu lill-mama ta' Lilith Grek. Kontit ngħidilkom li issa l-proċess ikompli permezz tal-emails fejn nikkonfermaw dina l-għażliet li intom għamiltu tajjeb nibatulkom email tuna ftit ta' ċans matul daw il-ġranet nikdbulkom u intom tkunu tistgħu tirrispondu u tikkonfermaw dak li hemm miktub tajjeb anke lil dawn li għamlu no choice nikdbulkom ukoll. Wara dan għad baqgħanna 3 applikanti oħra li llum mhux se nkunu nafu x'inhi l-għażla tagħhom peress li għad baqa' ftit postijiet in-Nadur aħna nċemplulhom ukoll u nkunu nirreġistraw ukoll l-għażla tagħhom jekk tkunx no choice jew jekk jażlu St. Francis in-Nadur tajjeb. Ma dan bħalma nagħmlu kull proċess ieħor. Għax aħna mxejna ma skont it-total ta' postijiet vojta li għandna u għalhekk wasalna sal-54. Għax dak huwa t-total ta' postijiet vojta li kellna x'issa m'għadhomx disponibbli tajjeb u għalhekk inċemplulhom wara.
nibqgħu aħna dejjem jekk ikollna xi kanċellazzjoni dejjem se nċemplu lil min imissu tajjeb. Nużaw mela għandna l-Mrs. Grek, is-Sinjura Grek fuq il-linja, l-għodwa tajba, Sinjura, l-għodwa tajba. Good morning, good morning. Lil-Lilit, x'tanżel, Sinjura? Fuq il-waiting list, mela ħanamlu no choice, tajjeb. All right, thank you, Signora, thank you. Mela, Signora, tixtieq tibqa' fuq il-waiting list u għalhekk reġistrajna bħala no choice. Issa din inċemplu lill-Sinjura Vella, il-mama ta' Scott, sabiex tgħidilna wkoll x'inhi l-għażla tagħhom. L-għodwa tajba, Sinjura Vella. Good morning, x'tagħżillu lil Scott? No choice, grazzi, Sinjura. Grazzi, Signora, bye-bye. Ekku, issa wasalna fl-axħar għażla ta' Isabella Grek. Tinċemplu l-mama ta' Isabella Grek sabiex tgħidilna x'inhi l-għażla tagħha. U hekk inkunu konkludejna dina l-għażla ta' skola li intom għamiltu għad dħul fl-ewwel sena kindergarten ġewwa l-iskejjel tal-Knisja f'Għawdex li huma il-Konservatorju tal-Isqof, St. Francis Victoria, St. Francis in-Nadur, Laura Vicuna. Hello, bonġu, Signora. Mrs. Full waiting list. All right, Signora, nirringrazzjak. Ivi, vissa da toħroġ il-lista u tkunu tistgħu taraw kollox fuq il-website tajjeb. All right, ma nafx jekk ir-reġija tistax ittina wkoll, ħansaqsija ma nafx jekk kienu preparati min kienu tfal li għamlu no choice. Jekk hija possibbli fil-każ nagħtu ntellawha, fil-każ tkunu tistgħu tarawha m'għandniex skużawna, ma konniex ippreparati għaliha, però għadak jekk tista' tgħaddi fil-każ naqrom wieħed wara l-ieħor. Mela għajdli, mela ħanajdilkom jien minn huma wieħed u waħda wara l-oħra. Tiffany Grima, Beppe Azzopardi, Veronique Camilleri, Giulia Xwireb, Benjamin Gallia, Alexander Sant, Beppe Cini, Lilith Grek, Scott Vella, Isabella Grek. Dawk huma il-ġenituri li għażlu ma jagħmlux għażla skola, ċe għażlu li jibqgħu fuq il-waiting list. Nirringrazzjawhom tal-għażla tagħhom ukoll u tal-kooperazzjoni tagħhom. Nawgurawhom li quddiem forsi tinqala xi opportunità biex xi ħudd minnhom forsi jidħlu f'xi skola tal-Knisja wkoll. Jiena kont qed ngħidilkom li issa l-proċess ikompli permezz tal-email, għada nittamaw li fuq il-website intellaw l-għażliet tagħkom ma' ġenb kull isem ikun hemm l-għażla li saret illum u hekk kulħadd ikun jista' jara u jikkonferma dak li għadna kif għamilna. Anka il-video ta' dan it-trasmissjoni ikun disponibbli wkoll. U jina wasalna biex nikkonkludu għaw kull ma nixtieq nagħmel u għalli nirringrazzja u nixtieq nistidinhom forsi tarawhom ftit lil kollegi li kienu qed jgħinuna minn wara l-kwinti dawk li kienu qegħdin iċemplulkom min kien qiegħed jaħdem fuq il-computer. Nieħu l-opportunità wkoll biex nirringrazzja l-istaff tal-Wi Media li nsibu ħafna support u għajnuna minn għandhom u anka l-uffiċċju tal-komunikazzjoni ġewwa l-Kurja li jatuna s-support tagħhom. Aħna jirnexxielna intellaw affarijiet bħal dawn bil-għajnuna ta' ħafna u ħafna nies. Nirringrazzja wkoll il-nutara u maġembi Roberta Kwelina, il-Sinjura Ġozett ukoll li qiegħda fuq in-naħa l-oħra tieħu ħsieb il-listi u nintroduċikom ukoll mal-kollegi tiegħi li kienu qegħdin jaħdmu għandna fuq il-Miss Annalise Kassar, Miss Annalise Vella, għal-Mr. Marjante Abela li kien il-kollega ta'kom naħseb ħafna drabi fuq bit permezz tat-telefon u l-kap tal-uffiċċju għadħul fl-iskejjel tal-Knisja il-Miss Cynthia Kassar. U fuq in-naħa l-oħra għandi l-Father Mark Ellul li barra li jmexxi l-iskola tas-seminarju ġewwa Rabat Malta.
huwa wkoll membru u jagħti ħafna support lilna fil-proċess ta' dħul ta' l-iskejjel tal-Knisja. Għalhekk nirringrazzja l-Father Mark u lil dawk kollha li hawn preżenti u anke dawk li mill-uffiċċji l-oħra wkoll tagħna li jagħtuna s-support tagħhom. Nirringrazzja lilkom tal-kooperazzjoni tagħkom li kontu disponibbli għat-telefonati tagħna u li tajtuna l-għażla tagħkom. Nirringrazzjakom ilkoll u nawguralkom il-ġurnata tajba u l-ġimgħa imqazza.